Rostowet, Erba, Disa, Disa Seba, Alikom Tkanta, Ruth Portelli. Can't help falling in love. Kantatinna Ruth Portelli proset ħafna Ruth. Kif għana kollox sew? Is-sena ta' tajba, grazzi tal-na għatmana. Isma' kien imqalleb il-baħar xinu għaj. Għallaqas ħafna xita, pero ma' nis. Tajjeb tranklu, intom dorrin u kollox vera. Ruth, il-karriera tal-kant. Mela, il-karriera tal-kant. Jiena issa ħanerġa' nirranka jisni minn fejn ħallejt. Proset, proset. Kelli waqfa żgħira. Tajjeb ħafna. U kultant aħjar x'konna rankatura aħjar uż-żgħira. Tartart ukoll se nisimgħu kanzunetta verament ħelwa bil-Malti. Proset għalu ta' Max Fidel Lukas ukoll aħna tkellmu aktar tard ukoll. Grazzi ħafna Ruth, grazzi ħafna. Intom komplu ibatu l-SMS fuq 5061 4997 biċ-ċans li tirbu ħafna rigali. U jekk int tibgħat SMS għal 47 ċentesmu biss, tista' tirbaħ dawn kif niġu thriller.